Il-bżulija tal-bdiewa Maltin flimkien mat-temp ideali wassal lill-Olandiż Kees Schouten biex 13-il sena ilu jażel lil pajjiżna ħalli jimporta direttament il-patata Maltija. Fleli ikkurati mill-bidwi Angelo Buħaġar f'Ħażabar u akkumpanjat mill-esportatur Raffaele Xerri stajna naraw l-impenn meħtieġ biex il-patata Maltija tkun tista' tiġi esportata lejn pajjiżi bħall-Olanda u l-Belġu fost l-oħrajn. Kees Schouten spjega li għalkemm f'pajjiżu wieħed jista' jixtri l-patata lokali, ħafna mill-Olandiżi ifittxu jippreferu l-patata Maltija u spjega li f'pajjiżu il-kumpanija tiegħu Altena Potatoes hi speċifikament magħrufa għal fatt li timporta l-patata Maltija u tjubija tagħha. They have a lot of good farmers, they have a good irrigation and the farmers they know good what they're doing and the quality is good, very good for Holland, and in the past was the Malta potato very famous in Holland. Il-negozjant Olandiż spjega li ta' kull sena u jtella madwar 60 container ta' patata Maltija fi 3 xhur ta' bejn April u Ġunju u qal li taħlita tajba bejn ix-xemx u x-xita tagħmel id-differenza kollha fost l-oħrajn bl-ammont adattat ta' xita li għamlet fl-aħħar ġimgħat għax ftit xita tfisser patata iżgħar. Fil-waqt li sellem il-ġdid il-ħidma tal-bdiewa Maltin, Kees Schouten qal li l-esperjenza ta' negozjant bħal Raffaele Xerri tagħmel il-ħidma tiegħu aktar faċli. Min-naħa tiegħu l-esportatur Malti qal li diversi Olandiżi li jaħdem magħhom jistaqsuh kemm il-darba kif jista' l-klijent Malti ma jixtrix il-patata Maltija meta jidaqstant bnina u mitluba mill-barrani. U l-bidwi Angelo Buħaġar esprima s-sodisfazzjon li l-ħidma tiegħu għal diversi sigħat u biftit li xejn makkinarju meta mqabbel mal-kompetizzjoni fl-Ewropa tkun apprezzata daqstant minn negozjanti barranin li saħansitra lesti jħallsu aktar basta jgawdu mit-tjubija tal-patata Maltija.